Il-lokalità tal-Ħamrun għal darbohra ospitat il-Festival ta' ċikkolata kif it-triq prinċipali ta' San Giuseppe saret ċentru ta' kuluri u tomit uniċi għal Festival ta' ċikkolata. Kull sena fi xar ta' Ottubru fit-toroq prinċipali tal-Ħamrun ikun hemm varjetà differenti ta' ikel, ħelu u anke prodotti artiġanali u kull min attenda seta' jduq varjetà differenti ta' ċikkolata fosthom bħal berra biċ-ċikkolata u tomiet tipiċi Maltin bħal tal-murmurat l-imqaret u l-kafe ta' Fassalli. F'dan il-festival kien hemm eżibiti żewġ strutturi spettakolari ta' ċikkolata ispirati mill-films Jurassic World Rebirth u Assassin's Creed, illi kienu maħduma miċ-ċikkolatier Tiziano Cassar u l-artist internazzjonali Chris Zamit. Sena l-Festival ta' ċikkolata fil-Ħamrun kienet jiċċelebra il-15 edizzjoni. Preżenti għal din l-attività kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg flimkien ma' Sera fejn żaru diversi eżibizzjonijiet ta' ċikkulata, każini u stabbilimenti kif ukoll irringrazzjaw lil ħaddiem u l-volontira kollha għall-impenn tagħhom.